Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest tal-Liam De Bono, il-ġuvni ta' 17-il sena li qed jiġi akkużat bl-attentat tal-qtil tal-kuntistabbli Simon Xkembri f'nofs Mejju li għadda. Fid-digriet tagħha l-qorti qalet li jekk De Bono jingħata l-ħelsien mill-arrest, dan ma jkollu l-ebda skruplu li jitlaq mill-pajjiż u li jinħeba. Dan għal fatt li l-fedina penali turi li jiġi kkundannat għal bosta reati anke jekk minuri, u anke minħabba li l-imputat qed jaffaċċja pina twila ta' ħabs minħabba l-akkuża ta' attentat ta' qtil. Il-Maġistrat Mifsud ċaħat it-talba għal ħelsien mill-arrest anke minħabba l-fatt li r-reat huwa disturbanti ħafna u għalhekk il-qorti tħoss li għandha tipproteġi lis-soċjetà minn dan id-disturb li nħoloq fis-soċjetà mill-akkużat. Intant fis-seduta ta' 3 filgħodu komplit tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' De Bono. Fost dawk li xedu kien hemm l-Ispettur Melkin Bondin, stazzjonat fl-iskwadra ta' kontra drogi, li jikkonferma li meta De Bono ġie arrestat f'każ separat f'Ottubru li għadda huwa kellu fil-pussess tiegħu droga kannabis flimkien ma' żewġ crashers li jintużaw fl-abbuż ta' droga. Qal li De Bono ammetta mal-pulizija li kien jieħu bejn 3 u 4 grammi kannabis kuljum u kien ilu jabbuża mid-droga sa mill-età ta' 9 snin. L-Ispettur Bondin kompla jgħid kif iż-żagħżugħ qal mal-pulizija li kienet ommu li kienet tagħtih id-droga sa minn età żgħira sabiex ikun jista' jorqod. Fl-istess seduta xedt ukoll is-Surġent Joseph Boħaġar stazzjonat fit-taqsima tat traffiku li arresta lil De Bono f'każ separat f'Marzu li għadda. Is-Surġent Boħaġar irrakkonta kif kien waqqaf lil De Bono f'Witilajn meta kien qed isuq rota mutur illegali bla pedali u brejkijiet. Jidher li dakinhar De Bono ma kienx qobda l-ordnijiet tal-pulizija u minflok qal lis-surġent ara ma tmissnix għax nifqak. Immedjatament is-surġent arresta lil De Bono li beda joffendi lill-istess surġent. Fis-seduta l-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Fabian Fleri, Pier Guido Saliba u Chantel Qasa resqet diversi xhieda oħra li rrakkontaw kif De Bono saq bla liċenzja diversi drabi qabel il-każ tal-15 ta' Mejju li fih kważi ħalla lil kuntistabbli Xkembri mejjed fl-art.